Atnax il-sena konsekuttiva, il-poplu Malti se jirġa jkollu l opportunità jgawdi l-Festival Popolari Sigużajk, Festival Internazzjonali tal-Arti b'diversi attivitajiet edukattivi organizzati għat-tfal u l-istudenti Għal din is-sena l-festival żigu se jwassal diversi wirijiet artistiċi kemm bil-Malti u kif ukoll bil-Ingliż fejn l-udjenza mhux talja mistiedna ta' għal dawn l-attivitajiet iżda se tkun qed ukoll l-esperjenza diretta mal-atturi is-seffiena u l-kantanti parteċipanti se jkun hemm ukoll wirijiet letterarji mżewqa fl ma' dawk mużikali u dan kollu garanzija li għal sen oħra il-festival se l-kun wieħed suċċess, speċjalment għat-tfal li se l-kunu mistidna u kol jihdużem f'diversi attivitajiet. Il-festival se għużaj se jkun kem fi spazju kreatif fi teatru Manuel fl università tal-Belt, fl-Skola Primarja tal-Belt u kif ukoll il-festival tal-ktib fl-MFCC ta' għali. L-spettaklu se jkun inkludi xeni rebbieħa tal-premju tal-ktib Tarra Maxka 2022. Tul it-tnedija tal-Festival Zigużajk, semma kif l-attivitajiet si għamlu enfasi fuq l-inklusivita partisti ta' kull ġeneru. L-attivitajiet tal-Festival b'dew il-ġima għandhom jibqa' għaddejin sas 27 ta' novembru li ġej.